Fil-5 jum tal-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenech li hu sospettat mandant fil-qtil lura fl-2017 ta' Daphne Caruana Galizia fil-Bidnija permezz ta' bomba mal-vettura tagħha, issuktat ix-xhieda tal-assistent kummissarju tal-Pulizija Keith Arnaud. Fuq il-pedana tax-xhieda quddiem id-9 ġurati u s-6 ta' riserva, Arnaud beda jispjega l-kontenut ta' CDs li ġew preżentati fl-awla dwar konverzazzjonijiet audiovisivi li saru ma' Melvin Thoma u persuni oħrajn involuti fil-każ. L-avukat Godwin Cheney mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali irrefera għal chats bil-mobile bejn Jurgen Fenech u tijjuh Ray Fenech. Arnaud spjega kif meta kien ġie arrestat Fenech fl-20 ta' Novembru tal-2019, il-Pulizija kienu elevaw mobile u ngħata lill-uffiċjali tal-Europol. Ġurnata wara instabu dawn iċ-chats fuq WhatsApp. Fost l-ewwel messaġġi it-siju ta' Fenech kien batlu artiklu pubblikat mit-Times bi kwotazzjoni tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat dwar l-iżviluppi fil-każ. Flimkien ma' numru ta' messaġġi urġenti li ntbagħtu lill-isem irreġistrat bħala Pilot of Sun dwar titjiriet minn Malta lejn Franza, b'waħda minnhom tiswa madwar 13,000 euro. Fl-istess konverzazzjoni Fenech isemmi lill-avukat Gianella De Marco hekk kif xtaq ikellima qabel isifer, għalkemm ġie suġġerit ukoll li jivvjaġġa b'dajsa flok ajruplan u jieqaf Pozzallo. L-assistent kummissarju qal li Fenech afżal il-sijjuh li l-ġurnalisti tat-Times kienu waslu fil-Marina. Bit-tweġiba tkun li xi ħadd kien informa lill-midja. Fenech ikkonferma li kien qallu Ivan, b'referenza għal Ivan Camilleri li kien ġurnalist mal-istess Kamra tal-Aħbarijiet. F'konverzazzjoni separata Fenech bat messaġġ biex jara jekk jistax jikri post privat għal ġimagħtejn u jħallas bi flus kontanti. Hawnhekk Arnaud spjega kif ġranet qabel l-arrest tiegħu l-akkużat kienet jitkellem ma' qatt kbir ta' nies. Hu Jurgen Fenech li fil-mobile kien irreġistrat taħt papa, wissa lil Fenech li żmien kien għaddej sew u għalhekk misshom jitilqu kemm jista' jkun malajr. F'awla 22 intwerew ukoll chats mibgħutin lil ċertu Logan Riva, il-kaptan tal-jott li allegatament kien se jaħrab bih Jurgen Fenech. U qal lil Fenech li jekk jitilqu fl-10 ta' filgħodu jqajmu suspett u għalhekk kellhom jitilqu iżjed kmieni. Logan qal lil Fenech li l-vjaġġ se jkun ta' madwar 12-il siegħa. Arnaud spjega wkoll li meta l-Pulizija kienu qed jagħmlu investigazzjoni, Fenech qalilhom ma kellux f'moħħu li jaħrab minn Malta u li ma rridx verament joqtol lil Daphne Caruana Galizia. Iżda kliem Fenech jidher li kien inkonsistenti hekk kif hu allegatament marqant Melvin Thoma jgħidlu biex imexxi bil-pjan. Fuq il-pedana tax-xhieda Arnaud qal ukoll li Thoma rid ikellem lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat biex jingħata l-ħelsien fejn Fenech qallu jiena ffiċta u ma nistgħu nagħmlu xejn issa. Thoma spjega wkoll li hu kien jinsab tradut u ddisprat. Arnaud kompla jgħid li nhar is-26 ta' Jannar tal-2019 Fenech kienet jitkellem ma' Muscat dwar festin li Fenech allegatament kien mistieden għalih fejn staqsih ħadd pjaċir. B'Fenech iwieġbu iva, imma kellek ħafna nies ħdejk u jien nisti ftit. Waqt li l-akkużat allega li kellu laqa ma' Muscat f'Kastilja fil-bidu tal-2019 suppost dwar l-arrest ta' Melvin Thoma, minn xhied oħra fil-jiem li għaddew tal-assistent kummissarju ħareġ li l-arrest ta' Thoma fil-verità sar fit-19 ta' Novembru tal-2019. Minn barrek Arnaud qal li l-Pulizija investigaw fejn kien Fenech dakinhar mill-location tal-mobile tiegħu. Iżda l-avukati tad-diviża oġġezzjonaw li jirreferi għal dak li jirriżulta fl-investigazzjonijiet. Wara nofsinhar meta komplet is-seduta Arnaud ittratta laqat tal-Pulizija f'Kastilja li saru fis-26 u fit-28 ta' April tal-2019. Hekk kif ftit jiem qabel kien nitkellem magħhom Vince Muscat il-Koħħu brabta mat-talba għal proklama u komplejt li lejn Novembru kienu saħħew l-ipotezi li Jurgen Fenech kien il-problema ta' Melvin Thoma bil-laqat ta' wara jitrattaw fuq dak li se jiġri mal-istess Thoma. Iżjed tard fis-seduta intwerew ukoll chats fl-għodwa tal-20 ta' Novembru tal-2019, jiġifieri dakinhar li Fenech ġie arrestat u staqsa lil sijjuh jekk jistax jistrieħ fuq rigward spejjeż legali. Bit-tweġiba tkun li iva jekk ikollu flus.